Il-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat ftit sigħat biss minn meta wasal f'pajjiżna minn safriet fl-Art Imqazza, Dubai u l-Ingilterra. Mar fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista biex jiżvoga f'attakki bla preċedent lejlet il-bidu ta' sena ġdida. Fil-fatt Muscat uża l-ħin tal-intervista biex jattakka direttament lill-eks Prim Ministri Nazzjonalisti Edi Fenekadami u Lorenz Gonzi f'dik li tidher li mossa sistematika tal-Partit Laburista bħalma qed jagħmel id-Deputat Prim Ministru Chris Fern waqt il-kampanja tiegħu fil-ġlieda għat-tmexxija tal-Labor. Sal-aħħar jiem qabel ma jwarrab minn Kastilja, Muscat kompla jipprova jbiddel l-istorja ta' pajjiżna fost l-oħrajn billi jżeffen fin-nofs lil Kering Grek u Raymond Caruana, żewġ vittmi politiċi ta' inċidenti koroħ li ironikament seħħew fi żmien gvernijiet Laburisti. Fl-istess waqt u qal li jitla min jitla bħala suċċessur tiegħu u se jkun qed jesprimi l-fiduċja tiegħu leħ. Dan minkejja li bħalissa il-partitari Laburisti qed iħossuhom traduti mill-istat li spiċċa fih il-Partit Laburista grazzi għad deċiżjonijiet żbaljati u l-kilba għal poter minn Muscat innifsu. Min-naħa tagħhom kemm Chris Fern u anke Roberta Bela qalu li se jkunu qed jimxu fuq il-passi tal-mexxej attwali anke għax iħossu kuntent bil-legat li se jkun qed iħalli warah. Il-legat ta' dan il-gvern li jinkburi ħafna bih. Muscat ipprova jistaħba wara l-iskandlu ta' rigali kontroversjali li fl-aħħar jiem inqabad li jingħata billi qal li l-lista li tħalliet fi tmiem l-amministrazzjonijiet nazzjonalisti mhux impressjonanti għalih. Dan minkejja li inkludu ikoni storiċi u ta' ringrazzjament li diversi mexxejja internazzjonali kienu taw lil Prim Ministri differenti u fuq kollox lil poplu Malti wawċi. Nista' ngħid ta' l-kollezzjoni ta' affarijiet li hemm mhix impressjonanti. Minflok u qal li bil-lista pubblikata minn Net News hemm min ried jilagħba tal-qaddis. Dan fil-waqt li konferma li l-arloġġ esklusiv li ngħata minn Jorgen Fenech fl-okkażjoni ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea u l-uniku wieħed li ngħata lill-Istat f'kontradizzjoni għal kliemu stess meta prova jallega li Prim Ministri oħrajn ingħataw rigali simili. Bħalissa qed nitkellem ċar hemm ħafna paroli fuq dan l-arloġġ u mhux arloġġ. Il-lista li ħanħalli turi li dan huwa l-uniku arloġġ li tħalla lill-Istat Malti. U fil-waqt li ma għamel l-ebda referenza tliet tiflix kien inbit li ngħata u li swew ftit anqas minn 6,000 euro, fl-ebda ħin ma spjega lanqas li r-rigali lill-Istat ikunu dawk mogħtija minn kapi ta' stati oħrajn u mhux minn xi kumpanija privata bħal dawn li ngħataw lil Muscat.